nirrakkonta ġrajjiet l-istorja. Nisma' spiss in-noti tal-mużika l-qari tal-letteratura Maltija. Jien il-Palazz ta' San Anton. Tiltqajna. Waslet. Il-Hostal Magna narfu minn 7 mil il-bot. Taddi ħafif bħar rieħ minn kejja żmien li għadda minn fuqha. Waslet saqgħu bosta kbarat u dinjitarji, rġejjen u mexxejja, ambaxxaturi u diplomatiċi, ministri u prezidenti. Min jaf kemm folorrat jistennewa. Kemm ġenerazzjonijiet ta' kull età xejrulek kif terqet għalhom it-triq bil-mistieden mill-qoħ fil-lussu li għandha fiħdana. Ġrajjiet hawn l-istejjer li tostorġu fiha naqbadhom mir-riflessi tax-xemx fuqha kif tasal fil-qrib. U hekk kif tasal u tinfetaħ il-bieba nibda noħlom fil-ġrajja li għad trid isseħħ. F'dik li taf tinkiteb u f'dik li forsi għad ukoll tintesa. Ullum ħanisimgħu silta mill-pinna tal-awtur Malti Trevor Zara. Il-ktieb jismu Is-Seba' Tronġiet Mewwija, rumanz li hu vjaġġ ta' tfittxija l-identità Maltija. Vira kienet sa tagħlaq 12-il sena. 12-il sena ta' sikta u ta' ħarba mid-dinja ta' madwara. Kienet magħluqha ġo qoxrita u maqtuha minn kulħadd aktar minn ħuha Toninu, minkejja li hi kellha d-dawl u hu ma kellux. Fid-dar kienet taħdem u titċajta u titkellem ma' ħuha u ma' barbanċ u anke ma' tzija Lonza, meta din ma tkunx medija mit-tortura ta' trajbu. Iżda mill-lat bal-barra, Vira kienet tinfixel. Kienet donna ssib ruħa f'dinja li ma tafix, fejn ma tkellem u ma tafdel il-ħadd. Minkejja li kienet twalet u bdiet titbiet mill-qada ta' tifla, kienet għadha bħal tarbija, imbeżza minn dak kollu li tara bħalli kieku d-dinja kienet f'kom foffa kontrija. Moħħa laqas ma kien tajjeb ħafna. Mill-eżamijiet kienet dejjem taddi bit-kaxkira wara ħafna tqanżih u dan l-aħħar weħlet minn xi tnejn ukoll. Bil-mod il-mod sabet ruħa fil-bank ta' wara. Waħida. Għalbidu sħabba ġieli li kienu jippruvaw jersqu lejha u jdaħluha fil-lob tagħhom. Imma meta kienu jarawha daqshekk stramba u sikta, ma kienu xejdula darbtejn. L-għawnu lin kienet issib xi tifla stramba bħala u joqogħdu jedew ikewsu wissu li tudni mal-mistħija. Iżda dawn kienu rari, u meta ssib ruħa waħida mill-ġdid, Vira kienet ħossha tieħu r-ruħ aktar. Għax din il-ħajja ta' ħabbi li l-Vira kienet donna taġobha. Ftit li xejn kienet tgħira l-sħaba meta tarhom jiġru fil-bitħa waqt ħin ir-rekreazzjoni, jilabu l-ballum, jabżu l-lastu, jilabu ħarba u jġennu lill-imsejk norażina l-Purtinara. Daqqax jixtula xi ballun ġo saqajja, daqqax tkun se titfixkel fil-lakstu u daqqax jgħiruha fekruna. Laqam li Rosina ma kienx tista' għalih. Vira kienet tara dan kollu u tibqa' sikta. Anzi, kienet bħal titħassarhom lil dawk it-tfal, għax kienet tarhom bolħu bla għal. F'ħaġa waħda biss kienet ħossa f'sa ta' qalb. Meta tara li hi kienet daqshekk batuta fl-iskola. Il-pitazzi tagħha kienu porċissjoni sieħa tal-ġimgħa l-kbira. Kull eżami kien ikompli żidilla tabija oħra ta' mistħija. Il-qari biss kien jifdija xi ftit. Bil-Malti kienet taf taqra mhux ħażin, għax għalkemm ma kienx taġġel bħal sħaba, kienet taqra bil-qalb u bis-sens. Spiss kienet tissellef xi ktieb mill-librerija biex wara li taqrah, toqgħod taqrah mill-ġdid lil huwa. Iżda l-qari bl-Ingliż kien għadu għalija bib magħluq. Minn kull 10 kelmiet mhux żgur kienet tifhem tlieta. Imma x'setgħet tagħmel? Moħħha ma kienx jaf jieqaf jaħseb fuq ħaġa waħda biss. Tipprova u tagħmel ħilitha kollha biex toqgħod attenta. Iżda wara żewġ sekondi,
għajnija jaqaw fuq il-qasrija tal-koljus fogġor it-tieqa tal-klassi. U fil-pront, moħħa jtir lejn il-qsari tad-dar li l-biraħ insiet issaqihom. Għax il-biraħ ġiet għandhom ċensina u komplitturija tħid dak id-dublett. Miskina ċensina. Imnalla tkun hija lihom. U moħħa jibda jsensel ħaġa moħra u mill-qasrija tat-tieqa jispiċċa fit-tarf l-ħor tad-dinja. Sadan it-tant il-lezzjoni tkun baqgħet għaddejja u vira, kwieta u iżolata fil-bank ta' waranet ma tkun semet u femet xejn.